Meqjus bħala mument ieħor ta' djufija minn Roberta Bella meta kontra x-xewqa tiegħu kellu jbaxxi rasu jħalli lil Rosien Cutajar tingħaqad lura mal-Grupp Parlamentari Laburista minkejja li naqset milli tagħmel apoloġija n-nuqqasijiet tagħha, partikolarment brabta mal-iskandlu tal-ġob fantasma fl-ITS. Dan qalu l-editorjal ta' The Mont Independent meta kien qed janalizza l-aħħar żviluppi brabta mal-iskandlu ta' Rosien Cutajar, ġob fantasma li kien inkixef wara li ġew pubblikati mijiet ta' messaġġi li batet lil Jürgen Fenech, il-persuna implikata fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-Prim Ministru minħa tiegħu mhux darba jew tnejn kien enfasizza li Rosien Cutajar mhux se terġa' tingħaqad mal-Grupp Parlamentari Laburista qabel titlob skuża għal dak li għamlet. Iżda, issa, qabela kellu jċedi għal pressjoni li saritlu mill-qalba tal-Labor, partikolarment il-klikka tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Rosien Cutajar għandha dik il-maturità meħtieġa li tifhem li apoloġija se tkun qed issaħħaħ lilha wkoll. Bl-editur tal-Independent jgħid li dan il-każ wera biċ-ċar li minnhom it-tnejn kienet Rosien Cutajar li juried kemm għandha poter fil-Labor iktar minn Bella nnifsu, hekk kif seħ dak li ridet hi, xi ħaġa li juried id-djufija ta' Roberta Bella.